Miex ġmielu x-xogħol ta' restaw fuq il-Victoria Lines li qed issir fuq il-parti li tinsab fil-Gargur. Il-Victoria Lines imorru lura żmien is-seklu 19 meta l-Ingliżi għażlu li jibnu ħajt li jaqsam lil gżira Maltija min-nofs bħala forma ta' diviża militari. Ix-xogħol ta' restaw kien ikkonsisti fi tfittxija għal ġebel li waqa' fix-xari biex jerġa' jintuża bħala ġebel oriġinali għal Victoria Lines ta' din iż-żona li fija madwar kilometru biex issa baqa' kwarz mill-ħajt biex titlesta din il-parti. Net News kellem mal-perita dan il-proġett Ivana Farrugia li spjegatilna aħjar ix-xogħol li sar sissa u l-importanza ta' dan il-proġett. L-ewwel ħaġa li għamilna u nippruvaw niġbru kemm jista' jkun il-materjal oriġinali li kien waqa' matul is-snin jew minħabba vandali jew minħabba anke maltempati waqa' tul is-snin fix-xari. Dak kien l-ewwel ħaġa. U bdejna nintegrawh fil-żoni fejn kien hemm nuqqas tiegħu fejn kien hemm lakunas. Bad kien hemm sezzjonijiet oħra fejn kien kompletament nieqes il-Victoria Lines, l-Infantry Lines oriġinali u sibna pereżempju railing, jew inkella sibna ħitan li nbnew fi żmien 80 imma mhux skont it-teknika ta' restawra ma kienx pereżempju ma kienx jirrispettaw id-disinn oriġinali tal-Victoria Lines. U hemmhekk jew tneħħa railing jew inħatt il-ħajt skont kien bżonn u reċattella l-Infantry Lines imma din it-darba b'mod li jirrispetta l-konfigurazzjoni oriġinali. Dan il-proġett huwa meqjus bħala ta' importanza kbira kif il-Victoria Lines huma parti importanti mill-istorja ta' pajjiżna. U waqt li kienet isir studju dwar il-Victoria Lines, l-esperti sabu pillbox, post li kien jintuża d-difiża waqt żmien il-gwerra. L-Ingliż il-preokkupazzjoni tagħhom kienet li jipproteġu kemm jista' jkun il-port il-kbir mill-possibilità ta' attakki minn fuq l-art minn naħa tat-Tramuntana ma' parti biex ngħidlek unika mill-wirt arkitettoniku mill-wirt militari tagħna. Tul is-snin kien hemm partijiet tal-Victoria Lines li kienu waqgħu u minflok jew għamlu ċint modern jew inkella għamlu railing tal-ħadid.